Rużarji, misteri differenti u l-intenzjonijiet tagħhom. 10. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħles għenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jiena nemmen f'Alla l-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu ibn wieħed Sidna li kien ikkonċeput mill-Ispiritu Santu, twilet minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, miet u difnuh, niżel il-limbu mat-telet jum qam minn bejn wiet, tela fis-smawiet qiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier li jista' kollox. Minn hemm għandu jiġi biex jagħmel il-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu, Knisja mqazza Kattolika, ix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra tad-dnubiet, il-qawma mill-umwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħamniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru mill-misteri tas-safa. Meta Sidna Marija ġiet imnisla b'mod immakulat fil-ġuf ta' Omma Sant'Anna. Eżiż Ġesu Marija, nitolbukom għat-trabi kollha li jiġu mnisla fil-ġuf, ipproteġuhom intom mit-tnissil sal-mewt naturali. Kissru il-biżniss frenat tal-abort fid-dinja u anki tħallux li tiġi ipprattikata l-eutanasja. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, it-twelid ta' Sitna Marija. Eżiż Ġesu Marija, għalmu lil bnedmin japprezzaw u jilqgħu b'rigal prezzjuż mingħand Alla kull tarbija li titwieled li hija xbija tAlla. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sitna Marija daħlet fit-tempju, kienet tistudja l-Iskrittura u titlob fil-waqt li tiġi formata mill-Ispirtu Santu. Eżiż Ġesu Marija, nitolbukom għall-ġenituri biex mhux talli ma jfixklux imma talli jgħinu lil uliedhom li jkunu msejħa għal ħajja konsagrata. Għatuna aktar familji qaddisin minn fejn jimbtu saċerdoti u reliġjużi qaddisin. Għamlu li naħna nħallu l-Ispirtu Santu jinkarna l-kelma fina, ħalli nitqazzu kif triduna intom. Grazzi. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru, meta Sitna Marija offriet il-verġinità tagħha lill-Alla u meta tarset ma' Ġuseppi. Eżiż Ġesu Marija,
Nitolbukom għax-xebbiet kollha li joffrew il-verġinità tagħhom lill-Alla biex jipperseveraw f'ħajja ta' safa u ta' qdusija. Nitolbukom għad-don tas-safa fit-tfal, fiż-żgħażagħ, bejn l-arajjes u bejn il-koppji miż-żewġa u fl-adulti kollha. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni rużarju tat-tqala ta' Sitna Marija. L-ewwel misteru, meta l-anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla u bl-iva tagħha tnissel Sidna Ġesu fil-ġuf safi tagħha. Għażiż mulej, għamel li nkunu għaddejja tiegħek bħal Marija. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bit-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta sitna Marija marret iżżur u tgħin lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Ażiż mulej, għamel li l-karità tkun prijorità f'ħajjitna. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil San Ġusepp bil-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-Verġni Marija. Aziz mulej, għajjem aktar devozzjoni lejn San Ġusepp li jogħġbok tafdalu l-eżes teżori tiegħek. Għamel li din twassal għal ħafna konverżjonijiet. Grazzi. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu,
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru, meta Sitna Marija ġarret lil bina Ġesu fil-ġuf safi tagħha għal 9 xhur u meta flimkien ma' Ġuseppi għamlu il-vjaġġ fatikus lejn Betlem. Eżiż Ġesu u Marija, għajmu aktar movimenti u għaqdiet li jgħinu lin-nisa tqal li għandhom xi diffikultajiet biex ma jażlu qatt l-abort imma dejjem il-ħajja. Ħarsu lil pajjiżna mill-liġi tal-abort u tal-eutanasja. Tħallux li dawn jiġu introdotti. Ipproteġuna minn tant perikli f'dan il-wied ta' dmuħ, l-aktar minn dawk li jistgħu jkunu ta' teddida għal ruħna. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet Rużarju, il-misteri tat-tfulija ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu twilet fil-faqar tal-ar ta' Betlem u ġew ir-rajja u l-maġi iżuruh. Għażiż Ġesu,
Għamel li aktar erwieħ japprezzaw il-faqar bħala mezz biex qalbna tkun attakkata miegħek biss u mhux mal-ġid ta' din id-dinja li tgħaddi. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil bilhom Ġesu fit-Tempju. Eżis Marija u Ġuseppi, ippreżentawna quddiem binkom Ġesu, fil-waqt li titolbuh iħenna lina, jilqana u jberikna. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta l-familja mqazza kellha taħrab lejn l-Eġittu biex tevita l-qerda ta' trabi innoċenti u r-ritorn tagħhom lejn Nażaret, u meta rabbew lil binhom Ġesu fil-għoża u fil-biża' ta' Alla. Eżiż Ġesu Marija, nitlobkom biex teqirdu l-abort u t-teddid il qed taffaċċa l-familja llum. Ħudu ħsieb tas-sitwazzjoni ta' tant emigranti u refuġjati madwar id-dinja. Għalmuna nittrattawhom skont ix-xewqa tagħkom. Nitolbukom ukoll biex it-tfal jitrabbew fil-għoża u fil-valuri nsara fuq l-eżempju tal-familja tagħkom. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla,
itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru, meta Sidna Ġesu kien jitlob u jimmedita l-kelma ta' Alla u iddisputija mad-dutturi fit-tempju wara li kien ilu 3 ijiem mingħajr il-ġenituri tiegħu. Eżiż Ġesu Marija, għalmuna nfittxu l-għerf vera u nitħeġġu biss għall-verità u nħobbuha tant li nkunu lesti niġdu għaliha akkosta kollox. Reġġaw l-ulied lura lejn il-Knisja u għallmuhom iħobbuha bħala ommhom. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Is-sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' Rużarju, il-misteri tal-bidu tal-missjoni ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu tgħammet minn Ġwann il-Battista fil-Ġordan li stqarru bħala l-ħaruf ta' Alla. Għażiż Ġesu, għallimna ngħixu l-wediet tal-magħmudija tagħna u għamel li ħafna oħrajn jitgħamdu u huma wkoll jgħixu l-wediet tal-magħmudija. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Ismi għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru,
meta Sidna Ġesu kien imġarrab mix-xitan fid-deżert għal 40 jum u meta xandar li s-saltna Talla waslet u ħeġġeġ lin-nies biex jindmu. Għażiż Ġesu, għati r-rebħa fuq l-għadu lil tant nies imġarba u mifnija minħabba s-saltna tad-dlamijiet. Salva lil tant erwieħ li m'għandhomx tama oħra li fil-ħnina u l-modrija tiegħek. U kompli nitolbuk ħeġġeġ lin-nies biex jindmu filwaqt li aħna nakkumpanjawk bit-talb jew b'xi opra tajba li turina li għandna nagħmlu biex ngħinu n-nies jindmu u jilqawk f'ħajjithom. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu kien jitloq f'postijiet imwarba u meta għażel 12 disċiplu. Għażiż Ġesu, kabbar fina l-ispirtu ta' talb u sibilna inti il-ħin u l-post għat-talb fid-dinja storbjuża u maġla tal-lum. Kompli għażel aktar disċipli biex ikunu ta' xhieda għalik u dawwarhom b'nies li jgħinuhom jitqazzu fis-sejħa tagħhom. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames Rużarju, il-misteri tas-seta ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu għamel l-ewwel sinjal fit-tix ta' Kana fuq ordni ta' ommu u d-dixxipli emnu fih. Għażiż Ġesu, kompli għati widen għat-talb li tagħmillek għalina ommok biex inti tbiddel l-ilma mor tal-ħajja tagħna f'inbit ħelu tiegħek, b'mod speċjali fil-familji tagħna, ħalli nkunu noġbuk. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu ippriedka u tkellem b'awtorità u ħafna rġiel u nisa marru warajh, imma ma ġiex milquh minn nies ta' pajjiżu, minn qrabatu, mis-Sammaritani, minn xi pagani u mill-maġġoranza tal-mexxejja reliġjużi ta' żmienu. Għażiż Ġesu, għatina l-kliem li għandna ngħidu meta nkunu qed nagħtu xhieda għalik u għenna nipperseveraw fix-xandir tal-verità fost il-ħafna kuntrarju li jkollna naffaċċjaw. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu keċċa xjaten minn ħafna nies li huma kienu jistqarru li hu l-Iben ta' Alla, u meta fejjaq lil ħafna nies kemm Lut u kemm pagani minn kull xorta ta' Mart. Għażiż Ġesu, keċċi xjaten ta' żminijietna, aħna u nitolbuk bil-ħerqa, u fejjaqna mill-Mart tagħna tal-ġisem u b'mod speċjali tar-ruħ. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru, meta Sidna Ġesu stidilna mmorru għandu biex hu jserraħna. Għalilna li hu r-raj u aħna n-naċ tiegħu, u urina li hu stess ifittex lil mitinbin, jiddefendihom u jaħfrilhom dnubietom bis-seta' tiegħu ta' Alla. Ażiż Ġesu, kompli stedinna u sejħinna niġu għandek u nirċievu s-serħan u l-maħfra tiegħek permezz tas-sagrament tal-qrar. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Is-sitt Rużarju, il-misteri tat-tagħlim ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu qal li l-aktar ħinja huma dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Ommu Marija fitxet li tarah u qal li kull min jagħmel ir-rida tal-Missier kif għamlet hi ikun ħuh u oħtu u ommu. Huwa tkellem u għallem dwar is-saltna ta' Alla, l-aktar blużu tal-paraboli,
li kien jispjega lid-dixxipli u meta għallimna it-talba tal-missierna. Għażiż Ġesu, għallimna nfasslu ħajjitna fuq il-bejatitudnijiet, nisimgħu kemmtek u nagħmlu r-rida tiegħek bil-qalb u bil-ferħ. Fissrinna l-paraboli u għallimna ngħixuhom. Għamel li t-talba tal-missierna mhux biss nitolbuha, imma wkoll nimxu fuq dak li hija tgħallem. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu stqarr li huwa il-ħobż ħaj li niżel mis-sema, il-ħobż vera li jagħtina l-Missier u li min jiekol minnu jgħix għal dejjem. Qal ukoll li huwa d-dawl tad-dinja u l-ilma ħaj li jaqta' l-għaġġ. Għażiż Ġesu, għamel li nfittxu li nirċevuk fl-Ewkaristija b'ruħ safja, li nħalluk iddawwalna b'dawlek u tisqina kemmtek. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni ammen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu ċanfar lill-Farisej, lill-kittiba, lill-qassisin il-kbar, l-orrief tal-liġi u lis-Seduċej. Huwa ħabbar kif kien se jiġi miċħud u moti f'idejn il-mit-tinbin li joqtluh u wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Għażiż Ġesu, ċanfarna kull meta jkun hemm bżonn, imma għatina l-grazzja li nilqgħu iċ-ċanfir tiegħek, nindmu minn dnubietna u ngħixu kif tikkmandana inti. Għenna ma nibżawx mill-bnedmin anki jekk dawn joqtluna. Għatina l-grazzi li għandna bżonn biex nipperseveraw fi triqatek bla ma naqtaw qalbna minħabba n-nies. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Is-seba' Rużarju, il-misteri tal-mirakli ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru. Meta Sidna Ġesu tema 5,000 ruħ minn ftit ħut u ħobs. Meta mexa fuq l-ilma u meta sikket it-tempesta. Għażiż Ġesu, itma' l-fqajrin tiegħek fi żminijietna, mod speċjali lil dawk li huma bil-ġuħ għalik forsi bla ma jafu. Għamel li ħarsitna tibqa' dejjem fuqek, ħalli jirnexxielna nimxu fuq il-baħar imqalleb tal-problemi li naffaċċjaw jum wara jum. U sikket it-tempesti tal-ħajja tagħna fil-waqt li tagħtina l-kalma ta' min jgħix kemmtek. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu ittrasfigura lilu nnifsu fuq il-muntanja Tabor quddiem id-dixxipli eżiż tiegħu. Għażiż Ġesu, dewwaqna l-ġenna minn issa u għamel li ngħixu hekk li tkun tistħoqilna. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li tweled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu għajjem mill-mewt lit-tifel tal-armla ta' Najn, lil-bint Ġajru u lil Lażru. Għażiż Ġesu, għajjimna mill-mewt spiritwali tagħna fi żminijietna. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li tweled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tmien Rużarju, il-misteri ta' aktar kliem u għemil ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu tkellem favur Ġwanni l-Battista u meta għamel lil Pietru il-kap tal-Knisja u bagħat lid-dixxipli tiegħu ixandru li s-saltna tal-Alla waslet u jfejqu mill-mard f'ismu u feraħ u faħħar l-Alla tal-li wera l-misteri tas-saltna li ċkejknin. Għażiż Ġesu, għamel li jkun jistħoq inna li titkellem favur tagħna wara li aħna nkunu ħallejna l-Ispirtu Qaddis tiegħek qaddisna. Ipproteġi u qaddes lil Papa tagħna
u għejnu jmexxi l-Knisja tiegħek faqda mal-isqifijiet u s-saċerdoti li inti tibgħat f'ismek biex ixandruk lill-popli. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu birek lit-tfal iż-żgħar u qal li tagħhom u tagħmlu bħalhom hija s-saltna tas-smawiet. Għażiż Ġesu, birek lit-tfal kollha tad-dinja, ipproteġihom mid-deni u għamel li jkollhom trobbija tajba li tgħinhom jarfu mħabbtek u jħobbuk lura. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu wissa kontra l-inkwiet u tħassib żejjed, il-ġudizzju fuq l-oħrajn, il-wiġb ieħor, l-iskandli, id-divorzju, il-ħmira tal-Fariżej u ta' Erodi, l-għama spiritwali, il-korla, l-adulterju, il-ġurament, il-vendetta u r-reba, u għalinna li għandna nibżgħu biss mill-għadu ta' ruħna. Għażiż Ġesu, għatina l-grazzi li għandna bżonn biex aħna nilqgħu t-twissijiet tiegħek, nagħtuk widen u ngħixu imbeda mid-dnub u minn dak li jista' jbedna minnek u milli nagħmlu r-rieda tiegħek. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru, meta Sidna Ġesu tkellem favur il-fidi u l-fiduċja fih, l-imħabba b'mod speċjali lejn l-edewwa, il-maħfra, is-sawm, il-karità, l-emil it-tajjeb, it-talb perseveranti u l-għasar, il-fedeltà, l-għaqal, l-umiltà u l-faqar fl-ispirtu, u għalilna li għandna nifirħu meta niġu ippersegwitati minħabba fih għax ħlasna se jkun kbir fis-sema. Għażiż Ġesu, qaddisna permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħek biex naħdmu bla nieqfu ħansiru nixbħu lilek f'kollox. Għallimna nġarbu l-persekuzzjonijiet bis-sabar u nifirħu aħna u għaddejjin minnhom. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li tweled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Id-disa Rużarju, il-misteri tal-aħħar ġimgħa ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru. Meta Sidna Ġesu għamel id-daħla missjanika tiegħu f'Ġerusalemm. Huwa qal li s-sija tiegħu biex ikun igglorifikat kienet waslet u li għal din is-sija kien ġie u ta' glorja lil Alla Missieru. Għażiż Ġesu, għamel li ma nħallux il-biża' tipparalizzana u ssomna milli nwettqu r-rieda tiegħek minkejja id-dbatijiet. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li tweled għalina rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu daħal fit-tempju u qabad ikeċċi l-bejjija u x-xerrejja, qaleb l-imwejjed tas-sarrafa tal-flus u s-siġġijiet ta' dawk li kienu jbiegħu il-ħamiem għax kienu għamlu minn dar missieru dar tan-negozju. Għażiż Ġesu, keċċi u nadda fil-Knisja tiegħek illum minn dak kollu li qed itebbaħħa u jagħmilha ta' skandlu għal bnedmin. Naddafa bl-Ispirtu Santu u bin-nar fil-waqt li tħenn għalina mitinbin. Grazzi. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu kien mistoqsi ħafna mistoqsijiet mill-mexxejja reliġjużi ta' żmienu li pruvaw jonżbuh ħajaraw jaqbduh f'xi kelma. Bit-tweġibiet tiegħu hu kien jagħlqilhom ħalqhom. Għażiż Ġesu, għatina l-għaqal u l-kliem li bihom inwieġbu lil min jistaqsina dwar il-fidi tagħna, mod speċjali ma' dawk li jippruvaw jipprovokawna jew iġarbuna. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħanniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru meta Sidna Ġesu beka lil Ġerusalemm, ħabbar it-tiġrif tat-Tempju, il-persekuzzjonijiet tad-dixxipli u t-tieni miġja tiegħu fl-aħħar taż-żminijiet. U meta il-kapijiet ftehmu kontra Sidna Ġesu u Ġuda it-tradih. Għażiż Ġesu, għenna nfarġuk fid-dmugħ tiegħek u għamel li nkunu ippreparati u mimlija fidi fik f'kull żmien, mod speċjali fi żminijiet qiebsa u ta' prova. Għamel li ma nonqsux mill-karità lejn min jgħid kontrina u jaqlaq lajjiet fuqna. Għallimna nibqgħu nħobbu bħalma int bqajt tħobb sal-aħħar anki lil min ittradik. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħanniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-10 Rużarju, il-misteri tal-aħħar ċena ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru. Meta Sidna Ġesu ħasel saqajn id-dixxipli u ħabbar it-tradiment ta' Ġuda u ċ-ċaħda ta' Pietru. Għażiż Ġesu, għamel li nifhmu sewwa dan l-eżempju li tajtna u li nagħżlu li naqdu b'umiltà lil ħutna kollha bla distinzjoni. Tħallina qatt nittraduk jew niġħduk, imma tħallinix niddispraw jekk nagħmlu dan, imma nerġgħu nitħabbu miegħek permezz tal-qrar. Għallimna naħfru lil min jittradina u jiġħadna. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu tagħna kmandament ġdid li nħobbu lil xulxin bħalma ħabna hu, u meta talab għad-dixxipli biex ikunu maqudin miegħu u bejniethom. Għażiż Ġesu, għallimna nħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtna int u nżommu l-għaqda bejnietna. Nitolbuk għall-għaqda fost l-insara, għamel inħabirku għaliha kemm nistgħu, ħasseħ meta u kif tixtieq inti. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Is-sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu stqarr li huwa t-triq, il-verità u l-ħajja, id-dilja vera u li rebaħ lid-dinja. Għażiż Ġesu, għallimna nżommu lilek bħala triq, il-verità u l-ħajja, li nibqgħu moqudin miegħek bħal frijej fid-dilja u għatina li bħalek u permezz tiegħek nirbħu d-dinja. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Ismi għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ismi għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ismi għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru, meta Sidna Ġesu waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija u tas-saċerdozju. Għażiż Ġesu,
Għamel li natuk il-qima u l-adorazzjoni li tixraqlek u li tistħoqlok fis-sakrament tal-Ewkaristija. U nitolbuk qaddis lis-saċerdoti tagħna ħalli jarfu jqazzu lilna. Sejjaħ aktar ħaddiema fil-għalqa tiegħek. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħanniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-11 ir-Rużarju, il-misteri tal-passjoni ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu talaq fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Għażiż Ġesu, aħna naqdu miegħek fis-sofferenzi tiegħek u nitolbuk għan-nies imdejqa b'dipressjoni li qed ibatu u jinsabu qalbhom maqtuwa u għal dawk li għandhom il-ħsieb li jwettqu suwiċidju. Farraġhom u wieqaf magħhom int. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni ammen. Isni malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu kien ittradut u arrestat. Ħaduh quddiem il-Kunsill tas-Sinedriju. Ġie mistoqsi mill-qassis il-kbir u miċħut minn Pietru. Meta ħaduh quddiem Erodi li żebilħu u quddiem Pilatu li ikkundannah għal-mewt wara li tah is-swat. Għażiż Ġesu, nitolbuk għal dawk maħkuma minn dnubiet kbar li qed iżommuhom il-siera. Noffru il-flagellazzjoni tiegħek għalihom biex twassalhom għal konverżjoni. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu ġie umiljat, imżeblaħ u nkurunat bil-kuruna tax-xewk mis-soldati Rumani. Għażiż Ġesu, nitolbuk tieqaf ma' dawk li huma bulid, użati, ippersegwitati, abbużati, ostaġġi, ittorturati u għall-persekuturi tagħhom biex dawn jikkonvertu. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru, meta Sidna Ġesu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju, fejn waqa' għal diversi drabi, iltaqa' m'ommu, mal-Veronika u man-nisa ta' Ġerusalemm, u ġie mejjun minn xmun iċ-Ċirinew. Għażiż Ġesu, nitolbuk għalina l-koll biex inġorru s-slaleb tagħna ta' mart fiżiku, mentali u spiritwali b'imħabba għalik u maquda miegħek għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Ismi għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Ismi għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-siegħa tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
Il-ħames misteru meta Sidna Ġesu ġie imneżża minn ħwejġu, imsammar mas-salib għal 3 sigħat ta' agunija fejn fihom ħafer lil min salbu u wiegħed il-ġenna lil ħalliel li nidem, ta' lil Ġwanni d-dixxiplu f'idejn ommu u lila f'idejh, staqsa lill-Alla għaliex telqu, korob bil-għaġġ, qal li kollox kien mitmum u qabel ma miet telaq ruħu f'idejn Alla missieru. Għażiż Ġesu, nitolbuk tfehmna il-qawwa ta' mħabbtek li tiddi mis-salib u twassalna għal konverżjoni vera u sal-aħħar. Allimna nilqgħu lil Ommok Marija, inħobbuha u nħalluha twassalna għandek. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi Malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-12 Rużarju, il-misteri tal-qawmien u t-tluq fis-sema ta' Sidna Ġesu. L-ewwel misteru, meta l-ġenb ta' Sidna Ġesu kien minfud bil-anza, ġismu tniżżel minn fuq is-salib u tpoġġa fi ħdan ommu, u meta difnuh f'qabar ġdid. Għażiż Ġesu, ġieħ id-dmugħ u d-duluri ta' Ommok Marija, ħarisna mit-telfin ta' dejjem, u kull ġenna l-irwieħ kollha fil-waqt li tħenna lina imsejkna mit-tinbin. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu qam mill-mewt kif kien qal, u wera ruħu lil Marija ta' Magdala li baqgħet tibki ħdejn il-qabar u lil xi nisa li kienu marru biex jidilkuh. Għażiż Ġesu, għati lill-bnedmin kollha esperjenza tiegħek ħaj. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu wera ruħu lid-dixxipli li kienu mbeżżajn u msakra, u lil żewġ dixxipli li kienu sejrin Emmaus, u ċanfarhom għan-nuqqas ta' fidi tagħhom, speċjalment lil Tumas. Huwa der ukoll il-7 dixxipli ħdejn il-baħar, staqsa lil Pietru jekk jħobbux u talbu jira il-merħla tiegħu. Aziz Ġesu, għallimna li bik magħna aħna aktar minn rebbieħa. Tħallinix nibqgħu imsakrin fl-uġigħat tagħna, imma bħalek inħallu l-pjagi ikunu sors ta' grazzi għalina u għall-oħrajn. Tħallix tonqos tal-fidi fik u nitolbuk għati id-don tal-fidi lil min tilifa. Għatina li narfu l-preżenza tiegħek magħna, li nistqarru li nħobbuk bla ħabi u li niraw il-merħla tiegħek b'kull mod, speċjalment bit-talb u bl-eżempju tajjeb tagħna. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Ismi għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ismi għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Ismi għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru, meta Sidna Ġesu ta' il-missjoni lill-Apostli, ordnalhom jibqgħu Ġerusalemm sa ma jammidhom bl-Ispirtu Santu u mbagħad tela s-sema. Għażiż Ġesu, tella miegħek fil-glorja lill-erwieħ tal-purgatorju u nitolbuk għal missjonijiet ta' evanġelizzazzjoni lill-ġnus sabiex ikunu kollha skont il-qalb tiegħek. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen.
Is-sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-13 Rużarju, il-misteri tal-Ispiritu Santu u tluħ fis-sema ta' Sidna Marija. L-ewwel misteru. Meta Sidna Ġesu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli, filwaqt li dawn kienu miġbura jitolbu flimkien ma' Sidna Marija bħalma kienu mdorrijin jagħmlu. Ażiż Ġesu, rewwaħ il-fjamma tal-Ispirtu tiegħek permezz ta' Ommok fid-dinja kollha u wassalna għall-qudusija li tixtieq tara fina. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta l-Apostli kienu jevanġelizzaw u jiċċelebraw l-Ewkaristija u Sidna Marija kienet tirċievi lil bina fit-tqarbin. Meta stenniet bil-ħerqa li terġa' tingħaqad ma' bina,
u sakemm għamlet dan baqgħet tisar fit-talb u taqdi lill-ulieda fl-ewwel komunitajiet insara. Għażiża Marija, aqlamna l-grazzja li neħdu sehem fil-quddiesa u nirċievu lil libnek fit-tqarbin bl-istess preparazzjoni, devozzjoni u ħerqa li kellek inti. Għamel li waqt li qed nistennewk tiġi mulej nitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u nħalluk tbiddel il-qalb tagħna u tagħmilha tixbaħ lil tiegħek u lil ta' Marija biex b'hekk inħobbu lilek u lil ħutna b'mod li żjed perfett. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Ismi malik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem u ingħaqdet ma' binha glorjuż għal dejjem. Għażiża mammina li dħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlanna l-grazzja noħorġu minnha mingħajr ħtija. Itlob għalina Qaddisa Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni Amen. Ismi għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru, meta Sitna Marija ġiet inkurunata Reġina tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa, mullija fuq il-kori kollha tal-anġli u avukata tagħna mit-tinbin. Għażiża Reġina fuq kollox u fuq kulħadd, ġib is-salbna ta' ibnek u tiegħek fid-dinja. Aħna npoġġu t-tama tagħna kollha fik. Grazzi. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salbnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna tnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Regina, islim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa tama tagħna. Slim għalik lilek ingħidu għaliex għandna trufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja u mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Omm Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu fil-ġenna. Amen. Skont il-fema tal-Papa għal bżonnijiet u l-protezzjoni tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom jistrieħu fil-paċi. Amen. Qaddes Ġuseppi, fil-hemm li fih ninsabu lejk nirrikorru u b'tama kbira nsejħu l-patroċinju tiegħek wara l-patroċinju tal-arusa mqazza tiegħek. Mela fċih dik ir-rabta għażiża ta' mħabba li biha kont marbut ma' xebba bla teba Omm Alla u fċih dik l-imħabba ta' missier li biha ħabbejt li tfajjel Ġesu. Nitolbuk tħares bħarsa ħelwa lejn il-wirt għażiż li Ġesu Kristu rebaħ b'demmu u li bis-seta u bil-għajnuna tiegħek tidħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif inti u Ġuseppi kont taħseb f'din l-art għall-familja divina u tħarisa,
hekk issa hu ħsieb tal-familja maħtura minn Ġesu Kristu. Eqret minn ġo nofsna u missier ħanin din il-pesta ta' erruri u ta' ħażen li qegħdin imardu d-dinja. Iqaf magħna mis-smawiet f'din il-gwerra li għandna mal-qawwa ta' dlamijiet u protettur qawwi tagħna u kif darba ħlist mill-mewt il-bambin Ġesu, hekk issa ddefendi l-Knisja mqazza talla mit-tnassis tal-edewwa u minn kull hemm. Xerred dejjem fuq kull wieħed minna il-patroċinju tiegħek sabiex bl-eżempju u bl-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, nagħmlu mewta tajba u naqalgħu lena ta' dejjem ġewwa l-ġenna. Amen. San Miki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu u Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Verġni qabel it-twelid, Omm Alla itlob għalina. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Verġni fit-twelid, Omm Alla itlob għalina. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Verġni wara t-twelid, Omm Alla itlob għalina. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina. Imqazza Marija itlob għalina, imqazza Omm Alla itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet itlob għalina, Omm ta' Kristu itlob għalina, Omm il-Knisja itlob għalina, Omm tal-ħniena itlob għalina, Omm tal-grazzja talla itlob għalina, Omm it-tama itlob għalina, Omm li sjed safja itlob għalina, Omm li sjed nadifa itlob għalina, Omm muxebba itlob għalina, Omm bla teba itlob għalina, Omm li tistħoq l-imħabba itlob għalina, Omm tal-aġeb itlob għalina, Omm tal-parir it-tajjeb itlob għalina, Omm ta' min ħalaqna itlob għalina, Omm ta' min salvana itlob għalina, xebba kollok għaqal itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija itlob għalina, xebba kollok seta itlob għalina, xebba kollok ħniena itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla itlob għalina, mera tal-qdusija itlob għalina, tron tal-erf itlob għalina, bidu tal-ferħtana itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu itlob għalina, amara ta' kull grazzja itlob għalina, amara ta' kull tiba itlob għalina, warda mistika itlob għalina, torri ta' David itlob għalina, torri ta' lavorju itlob għalina, dar ta' deb itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida itlob għalina, bib tas-sema itlob għalina, kewba ta' filgħodu itlob għalina, saħħa tal-morda itlob għalina, kien tal-mitinbin itlob għalina, farax tal-imniktin itlob għalina, farax tal-migranti itlob għalina, għajnuna tal-insara itlob għalina, sultana tal-anġli itlob għalina, sultana tal-patriarki itlob għalina, sultana tal-profeti itlob għalina, sultana tal-apostli itlob għalina, sultana tal-martri itlob għalina, sultana tal-konfessuri itlob għalina, sultana tal-verġni
itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tar-Rużarju mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-familja, itlob għalina, Sultana tal-paċi, itlob għalina, Sultana tal-erwieħ tal-purgatorju, itlob għalina, Sultana tas-saċerdoti u reliġjużi, itlob għalina, Sultana tal-martri, itlob għalina, Sultana tal-ġnus kollha, itlob għalina, Sultana tal-univers, itlob għalina, Sultana tal-qalb tagħna, itlob għalina, Sinjura sabiħa tal-wart, itlob għalina, Sinjura tas-Santismu Sagrament, itlob għalina, Sinjura Dolorata, itlob għalina, Immakulata Konċizzjoni, itlob għalina, Tabernaklu ta' Alla l-ħaj, itlob għalina, Avukata tagħna, itlob għalina, Korredentriċi, itlob għalina, Medjatriċi ta' kull grazzja, itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, isma'na nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddieshom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu fil-ġenna. O Alla, li liben il-waħdini tiegħek, bil-ħajja, bil-mewt u bil-qawmien tiegħu mill-mewt, għalanna l-grazzja tas-salvazzjoni ta' dejjem. Għamel nitolbuk illi bil-meditazzjoni ta' dawn il-misteri ta' Rużarju mqaddes tal-Verġni Mbierka Marija, aħna ngħixu fuq dak li huma jgħallmuna u naqalgħu dak li jweduna. Bl-istess Kristu Sidna, Amen. Jew fi żmien il-għid. O Alla, li bil-qawmien mill-imwiet ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, oġbok tferraħ id-dinja. Atina nitolbuk li għal-merti ta' Ommu l-Verġni Marija niksbu lena tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna, Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen.